Star, il-kelba li qajmet kuxjenza wara li sofrit moħqrija kifra mietet illum wara nofsinhar fl-isptar tal-annimali ta' San Franġisk f'Taqali. Għalkemm filmati miġbuda wara l-inċident setgħu taw xifmu li l-kelba kienet qed tirkupra, One News kellu konferma li l-veterinarji kienu qegħdin jagħtuha 50% ċans li ssalva. Ir-riżulta li l-kelba illi sparawla frasa minn qrib u ddifnuha ħajja kienet operata fl-aħħar sigħat minħabba pancreatic failure. One News huwa informat li l-pulizija ħadet persuni li jistgħu jkunu involuti fil-każ quddiem il-kelba, imma jirriżulta li Star ma kellha ebda reazzjoni. Għalkemm wieħed jista' jaħseb li n-nuqqas ta' reazzjoni tfisser li l-persuni ma kellhomx jaqsmu mal-moħqrija, dan mhux minnu, hekk kif il-veterinarji qalu li l-kawża setet kienet ix-xokk li kienet qed tiffaċċja l-kelba. Intant il-pulizija irċevit ittri u telefonati anonimi maħsuba biex jgħinuha, fejn anke issemmiet il-persuna illi setet kienet responsabbli tal-moħqrija. Nifmu li l-pulizija mill-Administrative Law Enforcement qed tagħmel minn kollox sabiex jarrestaw min kien wara dan l-att brutali. Ħatta ħafna ħażin l-aħbar, fil-fatt m'għandejjax ngħid ma waqafx nibki u ninstema' x'aħna ridna kemm impattu għad-tbatija li għaddiet minnu Star. Il-każ ta' Star għaqdet lil pajjiżna. Evidenti l-attendenza l-mixja simbolika li saret il-bieraħ bħala protesta kontra l-moqrija tal-annimali.